L-aggressjoni fil-Gazin Nazzjonalista tal-Ħamrun waqt il-Marx ta' San Gejtanu l-aktar li kella impatt negattiv kien fuq il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, dan hekk kif il-preġġju tiegħu qatt ma kien daqshekk fil-baxx. Innota dan l-eks editur tal-Malta Independent u opinjonista Noel Grima f'opinjoni fuq il-Malta Independent on Sunday fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd. Dakinhar li seħħ dan l-attakk vjolenti aktar minn ġimgħa ilu. Bernard Grech ma tħallix jidħol fil-Gazin tiegħu stess minn dak li jmexxi s-sede. Il-kanfażer tiegħu Noel Mifsud Bonnici li insista li l-kap kellu dritt ikun hemm ġew ġie aggredit b'mod vjolenti tant li kellu jiġi operat fl-isptar Mater Dei. Waqt li Bernard Grech ħalla lil dan il-partitarju tiegħu waħdu u mar jippoża għar-ritratti. Noel Grima innota li affarijiet bħal dawn ġraw drabi oħra fil-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk u semma meta l-eks viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo li kien rispettat miż-żewġ partiti ma tħallix jidħol fil-Gazin Nazzjonalista ta' Ħażabbar filwaqt li l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija fi żmien meta kien kap ġie miċħud mill-Gazini Nazzjonalisti tal-Mellieħa u Nadu Għawdex. Grima semma li l-argument fil-Ħamrun kompla juri l-apatija u l-firda li hemm bħalissa fil-Partit Nazzjonalista kif ikkonfermat minn One News fl-aħħar jiem permezz ta' screenshots fi gruppi ristretti ta' partitarji nazzjonalisti fuq Facebook. Sa dan it-tant fil-ħarġa tagħha ta' tnej il-Malta Independent irrapportat li l-Partit Nazzjonalista ħares Arja Xotta ftit tal-jiem ilu fejn ħabbar li l-Gazin Nazzjonalista ingħalaq b'mod temporanju. Din l-istqarrija Xotta ta' sentenza waħda kienet l-unika ħaġa li qal il-Partit Nazzjonalista dwar dan l-inċident li ġie irrapportat mill-medja lokali kollha ħlif għal dik tal-Partit Nazzjonalista. Anke Bernard Grech baqa' ma lissen l-ebda kelma dwaru.